grenande holma għal pajisna, irridna mela realtà, għanna l-kredibilità li bija tafu li wettaqna u se nkomplu nwettqu. Ħaddieħor jitkellem dwar l-affarijiet aħna wettquhom. Se niddeċiedu jekk nifqux nofs triq u naqgħu lura jew nibqgħu xmixjin bħeffa l quddiem. Jien lest li nimxi magħkom. Ejja ma nifqux nofs triq. Ejja nimxu l-kuplament ta' din it-triq flimkien għal Malta għal aktar suċċess.